13 persuna rnexxielhom jiggradwaw b'suċċess minn programm ta' riabilitazzjoni tal-Aġenzija SETqa li sa nofs Ġunju ta' din is-sena kienet diġà qrib li twettaq programmi professjonali ma' ftit inqas minn 2000 persuna biex jelbu l-vizzju u d-dipendenza fuq id-droga. Dan meta matul is-sena li għaddiet kollha kemmi, l-ammont ta' persuni li għamlu l-programm laħħaq għal ftit iżjed minn 2000. Matul iċ-ċerimonja annwali għal din is-sena fejn igradwa grupp ieħor, is-setqa wkoll irrikonoxxiet il-kontribut ta' entitajiet li bil-ħidma tagħhom qed jippromovu soċjetà aktar b'saħħitha il bogħod mill-vizzji. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono li kienet preżenti għall-okkażjoni qalet li l-gradwazzjoni timmarka bidu ġdid fil-ħajja ta' dawk li lestew il-programm filwaqt li faħret il-ħidma tas-setqa. Hija appellat ukoll lill-pubbliku kontra l-istigma fil-konfront ta' persuni li jbatu mill-vizzji u sostniet li minnu vittma jeħtieġ għajnuna u mhux kundanni. Il-kontribut tas-setqa fis-soċjetà tagħna huwa imprezzabbli. Is-setqa hija dik l-organizzazzjoni illi twellet in-nies, twellet il-dawk li jkunu tmermlu u mietu minn ġewwa. Meta dawn jibdew ikollhom ir-rimorsi u jkunu jridu għax importanti li jkunu jridu li jħarsu l-qudiem. Il-Ministru responsabbli mill-politika soċjali Michael Falzon għalli l-vizzi qed ikomplu jħallu impatt fuq individwi u l-familji tagħhom, waqt li sostna li l-Gvern qed ikompli jinvesti kemm fi programmi ta' riabilitazzjoni kif ukoll fil-professjonisti li waslu tali servizzi. Kemm importanti li nkunu soċjetà inklusiva, soċjetà li ma tiġġudikax, soċjetà li lesta toffri t-tieni ċans lil dawk li forsi għal xi raġuni ma qabawx fit-triq li forsi kellhom ikunu fiha. Hija ta' pjaċir li tkun hawn li tara riintegrazzjoni totali. Dwar il-prevenzjoni l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti spjega li fl-2025 twettqu 4141 programm preventiv f'diversi setturi, laħqu aktar minn 27,000 persuna. Sa nofs din is-sena diġà saru 1313 sessjoni ta' taħriġ u sensibilizzazzjoni fejn kienu involuti iżjed minn 9,000 persuna.